Tul ix-xahar ta' Novembru komplew jonqsu l-persuni jirreġistraw għall-impjieg mal-Korporazzjoni għax-xogħol u t-taħriġ. Dan it-tarif ippubblikah l-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika tul il-jum ta' Tlieta. Filwaqt li f'Novembru ta' sena l-oħra kien hemm 7,639 persuna jirreġistraw, din is-sena kien hemm 6,500 persuna. It-tnaqqis fin-numru ta' persuni jirreġistraw kien reġistrat fost l-etajiet kollha. L-ikbar tnaqqis kien fost dawk li ilhom jirreġistraw għax-xogħol inqas minn 21 ġimgħa. Għalkemm anke hawn it-tnaqqis kien fil-kategoriji kollha. L-istess statistika wrid ukoll kif sena il-persuni b'diżabilità jirreġistraw għall-impjieg nislu għal 449, tnaqqis ta' 84 persuna. Dawn ir-riżultati jfissru wkoll li mill-bidu ta' din l-amministrazzjoni l-ġdida dawk jirreġistraw naqsu b'10 persuni kull ġimgħa. B'kuntrast taħt amministrazzjoni preċedenti, in-numru ta' nies jirreġistraw kien żdied bi kważi 5 kull ġimgħa. Fis-stqarrija tal-Gvern jingħad li bil-ħidma tiegħu il-Gvern jirnexxielu jreġġa' lura ħafna mill-ħsara soċjali u ekonomika ta' żieda fil-qgħad li kien hemm taħt l-amministrazzjoni preċedenti.